Iffaċċjat bl-iskandlu ta' Għawdex, il-Partit Nazzjonalista qiegħed jibqa' jipprova jdawwara fuq ħadd ieħor. Tant li l-Viċi Kap Beppe Fenekadami qal li l-Ministru Anton Refalo għandu jirriżenja għax qed ikun investigat. B'reazzjoni, il-Ministeru għal Għawdex għamilha ċara li minn imkien ma jirriżulta li Refalo qed ikun investigat. Fil-fatt meta staqsejna lil Beppe Fenekadami xi provi għandu dwar dak li kien qed jgħid, Fenekadami inqabad fuq sieq waħda. Jina noqgħod fuq dak li jgħidu l-ġurnalisti f'din l-istu f'dawn l-istejjer. Lanqas minn dawn ir-rapporti ma jirriżulta li Refalo huwa investigat. Hawn il-Ministeru għal Għawdex spjega kif meta bdiet l-investigazzjoni dwar l-iskandlu ta' Għawdex, il-Ministeru ta' aċċess għal kull fajl u m'hemmx limiti ta' perjodi. Il-Gvern qal li din hija t-tieni taffiġa ta' Beppe Fenekadami fi żmien 3 ijiem. Fakkar kif it-tlieta qal li Refalo għamel triq illegalment, meta rriżulta li din it-triq saret minn Chris Said meta kien sindku tan-Nadur. Saħansitra il-Gvern ippubblika id-dokumenti kollha marbuta ma' din it-triq. Irċevuti li juru kif Chris Said u eventwalment ħuħ Charles talbu u għamlu xogħol fuq dan il-passaġġ. Iffaċċjat b'din it-taffiġa, Fenekadami prova jiġbor ġieħu hekk. Il-bdiju kien hemm bdiju li referaw għal triq li saret mhux minn Chris Said bil-Kunsill Lokali tan-Nadur. Filwaqt li l-Ministeru ta' Għawdex reġa' sostna li m'għandu ebda problema li jkun investigat kull perjodu, innota wkoll kif l-uniku provi li tresqu l-qorti huma dwar ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Dan dwar allegati abbużi fil-perjodu li kienet Ministru. Iżda fil-waqt li attakka lil Refalo, Fenekadami reġa' ma kellu ebda kundanna għal min qiegħed fiċ-ċentru tal-ikbar skandlu. Jem tikkondanna lil Giovanna De Bono. Mhux Giovanna De Bono kienet membru tal-Partit Nazzjonalista u llum m'għadix. Ma tikkondanna il-każ. Kienet membru fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u m'għadix. Intant anke l-ħamis filgħodu saru allegazzjonijiet fin-Nazzjon. Din id-darba qalu li nbena ħajt babbuż. Iżda dikjarazzjoni magħmula minn formenturi li m'hemm ebda irregolarità għax il-ħajt twaqqa waqt li sar xogħol fit-triq u għalhekk kellu jerġa' jinbena.